Waqt it-tielet laqgħa ta' konsultazzjoni fil-komunità dwar l-eutanasja volontarja assistita, is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg wissiet kontra strateġiji ta' tbeżżieħ u misinformazzjoni fosthom dwar persuni b'diżabilità, anzjani u persuni b'saħħa mentali u fakret li dawn il-kundizzjonijiet qatt ma jistgħu jkunu kkunsidrati għall-eutanasja volontarja assistita. B'udjenza numeruża fis-sala tal-komunità fil-Mosta saru 22 intervent mill-pubbliku, buħut minnhom li rrakkuntaw esperjenzi ta' tbatija ta' qrabathom u l-biża' li huma stess jistgħu jgħaddu mill-istess kalvarju minħabba kundizzjonijiet ereditarji serji. Is-Segretarju Parlamentari ringrazzjat lill-membri tal-pubbliku li b'sagrifiċċju kbir reġgħu għexu s-sofferenza tagħhom iżda ħassew li ridu jaqsmu l-esperjenzi tagħhom f'din il-konsultazzjoni pubblika. Hija qalet li wara kważi 5 ġimgħat li matulhom intbagħtu uffiċjalment aktar minn 450 sottomissjoni saru ħafna argumenti validi li ser ikunu analizzati u evalwati. Sa dan it-tant f'kitba fuq il-profil tagħha ta' Facebook Buttigieg qalet li tinsab iddispjaċuta lil bieraħ waqt il-konsultazzjoni pubblika fil-komunità hija kienet medda minn persuna u fl-istess waqt anki kienu medda il-membri tal-Kumitat Tekniku. Hija qalet li qar minn hekk din il-persuna iddeċidiet li tinsulta lil min qasam l-esperjenzi ta' dieqa fuq id-tbatija li għaddew minna qrabathom fl-aħħar ta' ħajjithom. Dan it-tip ta' teddid żgur li mhux ser jintimidana bħala gvern aħna konvinti minn dak li qed nagħmlu u żgur li mhux ser inaffar l-aptit għal riformi favur in-nies.